L-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali Fitch naqset ir-rating ta' Franza l-agħar livell fl-istorja tal-pajjiż, hekk kif il-President Emmanuel Macron qed jiffaċċja instabilità politika u nuqqas ta' ftehim dwar kif se jġib il-finanzi pubbliċi taħt kontroll. Fitch li meqjusa fost l-akbar aġenziji simili fid-dinja qalet li s-sitwazzjoni politika Franċiża flimkien mal-muntanja tad-dejn li se tkompli tiżdied sal-2027 sakemm ma tittieħidx azzjoni drastika b'mod urġenti qed joħolqu futur mill-aktar imċajpar għal dan l-ġgant Ewropew. Id-deċiżjoni minn Fitch il-ġimgħa tasal 4 tim wara li François Bayrou jirreżenja minn Prim Ministru tal-pajjiż wara vot ta' sfiduċja fil-Parlament fuq it-tentattiv tiegħu li jimponi baġġett ta' awsterità biqtuh kbir li jiżvantaġġja biss lill-familji u n-negozji. Dan id-downgrade se jikkomplika iżjed il-missjoni tal-Prim Ministru l-ġdid Sébastien Lecornu biex jagħmel budget tas-sena d-dieħla. Is-sena li għaddiet id-deficit u d-dejn ta' Franza laħqu l-5.8% u 113% tal-prodott domestiku gross rispettivament, b'kontrast id-deficit u d-dejn ta' Malta huma n-nofs ta' tnejn li huma. Anke r-rata tal-qatt fi Franza jiddoppju ta' dik f'pajjiżna fl-istess ħin li tkabbir ekonomiku tagħna u d-doppju tar-rata Franċiża. B'kuntrast tad-downgrade lil Franza, il-ġimgħa li għaddiet l-istess Fitch ikkonfermat ir-rating stabbli bi prospettivi pożittivi għal pajjiżna, differenti mill-bqija tal-Ewropa.